Il-gvern mhux qed jikkunsidra l-prezz li qed iħallsu l-ommijiet u l-missirijiet, l-anzjani, iż-żgħażagħ f'telf ta' ħin fit-traffiku u f'telf ta' ħin minn mal-familja sabiex jirnexxilhom ilaħqu sal-aħħar tax-xahar. Kien dan il-messaġġ li wassal ix-Shadow Minister Jerome Caruana Cilja meta ħasem fi programm fuq il-PBS mal-Ministru Silvio Xkembri fejn kienu diskussi numru ta' temi fosthom il-modell ekonomiku ta' pajjiżna u l-4 Day Week. Jerome Caruana Cilja spjega kif kien propju l-IMF li konferma li l-modell ekonomiku ta' Malta mhux sostenibbli fejn fisser li l-Partit Nazzjonalista irid modell ekonomiku li jsarraf fi kwalità f'ġid li huwa maqsum b'mod ugwali bejn kulħadd u li jwassal sabiex il-familji jaħdmu biex jgħixu u mhux jgħixu biex jaħdmu. Min-naħa tiegħu il-Ministru Silvio Xkembri nħeba wara attakki partiġani fejn saħansitra konferma li fl-2013 il-Partit Laburista foka fuq ekonomija ibbażata biss fuq in-numri. Dak iż-żmien fl-2013 u l-5 snin ta' wara sal-2019 kien il-programm ekonomiku li ridna naraw li nkabru n-numri. Iva, dak iż-żmien kellna bżonn in-numri. Il-deputat nazzjonalista spjega li minkejja n-numri huma importanti huwa aktar importanti li pajjiżna jiffoka fuq il-kwalità u mhux fuq il-kwantità illi qed twassal għal traffiku eċċessiv u anke tniġġis tal-ambjent fost l-oħrajn. Dwar il-4 Day Week, Caruana Cilja spjega li d-dibattitu għandu jkun dwar studju serju speċifiku għal Malta li fost l-oħrajn tkun studjata l-kwalità tal-ħajja u l-produttività u kif qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Burch isir pilot project sabiex ikunu evalwati l-effetti ta' din il-bidla.